tnieda fond li se jiffinanzja inizjattivi li jipproteġu l-ambjent marittimu kif ukoll inaqsu il-potenzjal ta' ħsara ambjentali li jkunu marbutin mas-settur tal-akwakultura imsejjaħ il-Fond għall-Akwakultura. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Akwakultura Alicia Buġija Sajt li sostniet li permezz ta' dan il-fond se jinħolqu aktar opportunitajiet ġodda ta' investiment f'dan is-settur. Il-Fond tal-Akwakultura qed inneduh għall-ewwel darba u permezz tiegħu se nkunu qegħdin nattiraw 12 proġett ta' riċerka innovazzjoni illi b'xi mod jew ieħor tista' tgħin l-ambjent marittimu. Hawnhekk qegħdin nistiednu lill-studenti li qegħdin jagħmlu riċerka, laqdiet volontari u anki organi pubbliċi illi b'xi mod jew ieħor jistgħu jibbenefikaw minn dan il-fond sabiex inkomplu flimkien nieħdu ħsieb il-bħra tagħna.